Id-deputat Laburista Edward Zammit Lewis u l-eks segretarju parlamentari Deborah Xkembri ingħataw direct orders li flimkien jammontaw għal aktar minn 150,000 euro. Deborah Xkembri li fl-aħħar elezzjoni ma ġietx eletta fil-Parlament ingħatat direct order ta' 126,000 euro mill-Awtorità għall-Ippjanar. Direct order oħra ngħatat lil dak li kien il-Ministru tat-Turiżmu Edward Zammit Lewis u li tammonta l kważi 25,000 euro. Dan id-direct order u inħatar bħala rappreżentant legali tad-Dipartiment tal-Artijiet. Dawn id-dettalji ħarġu wara l-mistoqsija parlamentari li għamel id-deputat nazzjonalista Ryan Kallus skont l-informazzjoni li tpoġġiet fuq il-mejda tal-Kamra tar-Rappreżentanti bejn Diċembru tal-2016 u x-xahar li għadda l-Awtorità tal-Artijiet u l-Awtorità tal-Ippjanar taw 23 direct order u li ammontaw għal 769,351 euro. Deborah Xkembri f'Awwissu tas-sena l-oħra tqabdet bħala konsulent legali għal Kunsill Eżekuttiv tal-Awtorità tal-Ippjanar għal dan ix-xogħol itħallset 126,000 euro. Deborah Xkembri tqabdet ukoll biex tagħti servizz legali mid-Dipartiment tal-Artijiet, dipartiment li kienet responsabbli għalih meta kienet segretarju parlamentari, meta ma kienx hemm sejħa għall-applikazzjonijiet. Il-ħatra ta' Deborah Xkembri fid-Dipartiment tal-Artijiet li qed jingħad li s'issa għadha ma tħallsitx għaliha ġiet ikkritikata mid-deputat tal-Oppożizzjoni Jason Azzopardi li akkuża lil kap eżekuttiv tal-Lens, Carlo Cini, li qabad lil Deborah Xkembri bħala grazzi tal-li kienet ħatritu kap eżekuttiv tad-Dipartiment.